Fl-2017 Malta se presidenza tal-Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea hawn mistenni li jsiru xejn inqas minn 180 laqa' informali f'pajjiżna. Matulhom jiġu diskussi materji li mbagħad jittieħdu fl ivellola fi fil-Brussell fejn kollox tul il-Presidenza Maltija mistennija jsiru aktar minn 1500 laqa. Dak li jiġi diskussi varja minn bidja sa' immigrazzjoni. Hija sfida għal pajjiżna biex jimbotta suġġetti li jemmen li huma priorità il segretarju Parlamentari Ian Borċ spiega dan l-Rapprezentanzi ta' Negozi Varji li l-taqaw informali fil-Palazz tal-Grammastru l-Belt Valletta. Rridu nifmu li jen proċess Ewropew. Iċfiri, mu jiex ħagġa li najdu sma, aħna nishtiqu illi il-migrazjoni tkun priorita' imma fl-ħar mill-ħar kien kruċiali li bħalissa l-Kommissjoni Ewropejani di jt'agenda illi tista'. E, t-wassal sabiex il-ministri tello fuq netta tal-agenda taħħom t-jama bħal-din. U għallura, l-proċess Ewropew li inkomplu mħamp u fuq l, khum, e, Walura, l europea, waktli, e, priorita jittana. Esploraw kunu parti minn din l-opportunità. Kien il-messag li wassal Ian Borġ lan tal għama ma rappresentanti tal-negozju malti kien li jiġi komunikat kem din setkun l-opportunità kummerċiali, da' skemi opportunità politika. Għandek aspet għawita loġistika. U dik tinvolvi eh, ovvjament diversi servizzi bħal trasport, catering, akkomodazzjoni u faċilitajiet oħrajn li hija prassi li l-min ill, ikun se jpressjedi kemm jista' jkun jagħti l-opportunità lin-negozji ta' pajjiż. Intant, il xolf dar Malta fi Brussel għaddej brit mu maġġel tant li l-ħaddim għazdidu minn 50 għal massimu ta' 200. 90% tal-ħaddim ma kolla li jembżon fi Brussel se jkunu sabu postom sal l-axħar ta' sena dan wara sejħa publika li kienet saret. il presidenza ta' Malta se tkun ma' uda ma' tal-Olanda u tal-Slovakja, kul pajji se jservi għal 18 il-xar. Abbotz ta' program finali se jkun prezentat sa' settembru liġej.